Dalgħodu erġajna assistejna għal kap tal-oppożizzjoni li m'għandu xejn xjoffri għal futur tal-pajjiż, kap tal-oppożizzjoni li jrid jieħu l-pajjiż lura u mhux il-qudiem. Hekk innota l-Partit Laburista fi stqarrija li fiha qal li kliem il-kap tal-oppożizzjoni jixed diskors ta' politiku ċip li jrid jinstiga l-inkwiet u jifret lil poplu Malti wawċi. Quddiem kap tal-oppożizzjoni provokattiv, il-Partit Laburista appella biex ħadd m'għandu jaqa' għan-nassa tal-kap tal-oppożizzjoni. Ġie rimarkat il-gideb fost l-ajjat u l-isterizmu ta' Grek. Il-Partit Laburista fakkar ukoll li kontra dak li qal il-kap tal-oppożizzjoni mmexxi mill-establishment, il-Prim Ministru kien l-ewwel wieħed li talab li tiġi ppubblikata l-inkjesta mill-Avukat Ġenerali dan ferm qabel il-kap tal-oppożizzjoni. Fuq kollox id-diskors ta' Bernard Gregg dwar Robert Abela u diskors fieraħ li jġibuh fi xejn l-istituzzjonijiet tal-pajjiż, fosthom iżda mhux biss ir-rapporti tal-Awditur Ġenerali li kienu ċari dwar it-tmexxija retta ta' Robert Abela, temm jinnota il-Partit Laburista.